Irċevejna ħafna SMS serġajna u dawn l-SMS li qegħdin nirċievu minn it-telespettaturi tagħna nixtieq nagħmilha ċara li jmorru dirett għand is-Sur Cremona. Jiġifieri importanti li intom tibagħtu l-SMS tagħkom fuq 50617000 Sur Cremona jibgħat li ftit minnhom bħal bieraħ filgħaxija rċevejthom u allura aħna min-naħa tagħna ħankunu nistgħu niddiskutu dawn il-messaġġi. Ma jfissirx li l-oħrajn ma nagħtux każhom il għaliex is-Sur Cremona u t-tim tiegħu jagħmlu kuntatt mat telespettaturi. By the way, kelli sinjura li ċemplit li dalodu biex tgħid li grazzi il għaliex mhux tal-li tajnija risposta tal-li rċeviet anki mid-dipartiment u rċevit anki d-differenza, ġifieri ta' dan ngħidulek grazzi anki fisem it-telespettaturi. Jien nestendi l-grazzi tagħkom lin-nies li jaħdmu fid-dipartiment, lill-kollegi tiegħi fid-dipartiment għax kieku mingħajrhom ma nkunux nistgħu ngħinu lil dawn in-nies kollha. Mela, din is-sinjura li tkellimt magħha dalgħodu inbidlilha il-mod ta' kif qed tieħu l-pensjoni. Minn pensjoni normali nqalbet għal pensjoni tar-Romol. Forsi nispjegaw ftit insellmilha minn hawnhekk lil din is-sinjura u l-Mirjem u naturalment forsi nispjegaw ftit kif tista' x'jiġri meta Mela. Mhux mill-pensjoni normali għal pensjoni tar-Romol jista' jkun illi il-każ tas-sinjura hija tirrelata mal-miżura tal-budget li daħlet fl-2022 u qed titkompla fl-2023 u se titkompla fis-snin sussegwenti wara dawn. Ġi deċiż u allura daħlu budget measures illi kull armla tista' tibda tieħu l-pensjoni, jiġifieri tiret il-pensjoni tal-konjuġi tagħha li ġie nieqes fuq medda ta' snin. Minkejja li ma jkollix dritt tal-pensjoni tagħha bil-bolol li ħalseti. Sal-lum, jiġifieri sal-2021, kienu dawk ir-Romol biss illi kienu ħaqhom pensjoni f'isimhom li jistgħu jirċievu l-pensjoni tal-konjuġi sħiħa meta l-konjuġi jiġi nieqes. Mill-2022 bdiet tiżdied ir-rata tal-pensjonanti Romol sabiex anka dawk illi m'għandhomx il-pensjoni f'isimhom, jiġifieri ma ħaqhomx pensjoni bil-bolol li ħallsu, xorta jirtu l-pensjoni tal-konjuġi tagħhom jekk tkun iktar vantaġġuża f'dak il-każ. Għalhekk jiġifieri tinqaleb għax tkun vantaġġuża. Eżattament. U dak huwa proċess li jsir b'mod awtomatiku mid-dipartiment ma hemmx bżonn intervent min-naħa tan-nies. Imma jista' jkun minħabba l-pataflum ta' każijiet li jkun hemm xi wieħed jew ftit iktar jinqabżu meta jiċċekkjaw tru service.gov jew tru d-dipartiment. Jew anke tru dan il-programm jekk naraw illi l-persuna jkollha raġun, ovvjament dak ir-raġun jingħatala u tirċievi wkoll retrati. Tajjeb, hekk almenu spjegajna ftit meta xi ħadd jirrealizza li inbidlitlu il-mod tal-pensjoni li qed jirċievi. Spjegalna ftit għal-Sur Cremona x'ikun qiegħed jiġri. Ekku, fil-verità anke tintbagħat notifika ir-rata kemm kienet, ir-rata kemm ġejja u għaliex. Jiġifieri allura jindunaw ikunu jafu. Eżattament ikunu jafu. Ovvjament minn ma jifhimx dik in-notifika illum għandna s-servizz tal-153, għandna servizz.gov ukoll bħala hubs jistgħu jirrikorru hemmhekk u nassigurhom milli jkunu jistgħu jirċievu dik it-tip ta' informazzjoni b'mod preċiż ukoll. Ħanibda naqra minn dawn l-SMS li rċevejna, mela xatt għalina jiena pensjonant naqla taħt il-11,000 għalli mela aħna suppost nieħdu iżjed minn 12.5 euro fil-ġimgħa. Mela. Ġifieri 12 euro 50 ċentesimi. Ħanfissirha u l-każ tas-sinjuri ċċekkjajnieh ukoll ħankun qed infissirlu jekk qed jismana. Għall-2023 dis-sena. Għal din is-sena ingħatat żieda tal-għolli tal-ħajja u żieda addizzjonali bħal snin preċedenti. Żieda tal-għolli tal-ħajja ta' 9 euros 90 cents fil-ġimgħa u 260 euros oħra żieda addizzjonali li flimkien jagħmlu żieda ta' 1250 fil-ġimgħa lil pensjonanti kollha. Barra minn hekk, dawk il-pensjonanti kollha illi bdew bil-pensjoni, irċivew l-ewwel darba l-pensjoni mill-2009 l quddiem lil hawn ġifieri, hemmhekk qed tingħatalhom ftit iktar żieda. Għaliex? Għaliex fl-2008 ingħatat iż-żieda għall-ewwel darba ngħatat iż-żieda tal-għolli tal-ħajja sħiħa lill-pensjonanti u iż-żieda nqasmet b'dan il-mod. 2/3 ta' dik iż-żieda tidħol direttament fir-rata tal-pensjoni u terz jitħallas bħala cost of living bonus. Ġara illi dawk li ħarġu fl-2009 tilfu tal-2008 dak it-terz. Tal-2010 tilfu tal-2009 u tal-2008 bħala terz
min ħareġ fl-2022 tilef mill-2008 il-qoddim li law. U allura il-gvern matul is-sena li għaddiet fl-2022 iddeċida illi dak kollu li tilfu daw il-pensjonanti li ħarġu bil-pensjoni mill-2009 l-qoddim jerġa' jibda jingħatalhom lura b'mod gradwali fuq medda ta' snin. U dan is-sinjur f'dan il-każ hekk ġralu ma ħax 12.50 biss fil-ġimgħa għax kieku żieda tiegħu kienet tkun 50 euro kull 4 ġimgħat. Fil-verità, iż-żieda tiegħu kienet 51 euro 20 ċenteżmu kull 4 ġimgħat, allura dawk il-120 qegħdin jiżdiedu fil-ġimgħa, dawk il-120 kull 4 ġimgħat qegħdin jiżdiedu ma' dak li tiġi ngħata s-sena li għaddiet u se jkompli jingħata fis-snin li ġejjin biex ipatti għal dak li tilef minn meta ħareġ bil-pensjoni sal-lum. Tajjeb, grazzi George, anki ta' din l-informazzjoni illi tgħaddi waqt il-programm tagħna għax dan aħna qed nindirizzaw persuna li batitilna l-SMS ma jista' jagħti il-każ li hemm ħafna telespettaturi tagħna li qegħdin jew jaqgħu f'dik il-faxxa. Ekku, fil-verità huma punti tekniċi kif inkun qed infissruhom, imma nippruvaw infissruhom kemm jista' jkun b'mod sempliċi ħalli jkun kulħadd jifhem dan li nkun qiegħed ngħid. Għax għalini hija faċli, imma n-nies jista' jkun ma tkunx daqshekk faċli. Però jifhmu qegħdin it-telespettaturi tagħna tax anke mill-mistoqsijiet li konna qed nitkellmu kombinazzjoni qabel bdejna trasmissjoni llum. Dak huwa l-antana li nfehmu kemm jista' jkun lin-nies. Qed jasal il-messaġġ George. Mela xi ħadd ieħor għalilna minnu tagħna n-numru tal-karta tal-identità twilet fl-1950 fis-6 ta' Lulju beda jaħdem ta' 20 sena irtira skont il-kundizzjonijiet ta' dak iż-żmien. Għalilna xtaqt inkun naf peress li kien hawn dawn il-kambjamenti kollha. Jekk il-pensjoni tiegħi hijiex korretta tagħna n-numru tal-karta tal-identità u mela l-ewwel ħaġa li se ngħidlu lis-senjur eżattament illi l-pensjoni tiegħu hija korretta. Imma se nkun qed infisser ukoll. Tajjeb illi ngħidu illi kien hemm ir-riforma tal-pensjonijiet fl-2007. U allura kien hemm ir-riforma fil-pensionable age, ma baqgħet 61, ġiet 62, 63, 64, 65 years of age skont is-sena li tkun twelidt fiha. Barra minn hekk inbidel il-metodu ta' kif jiġi ikkalkulat dak li ngħidulu dħul pensjonabbli. Għax il-pensjoni tinħadem fuq id-dħul tiegħek li ngħidulu dħul pensjonabbli u wkoll tinħadem fuq il-kontribuzzjonijiet, fuq average tal-kontribuzzjonijiet li tkun ħallast. F'dan il-każ kull min twieled qabel l-1962 id-dħul pensjonabbli tagħhom jekk tkun impjegat jinħadem fuq l-aħjar 3 snin fl-aħħar 10 snin, jew 11 sena jew 12 sena, u dawk li huma self-employed jinħadem fuq l-aħjar fuq l-10 snin, fuq l-aħħar 10 snin, average tal-aħħar 10 snin. F'dan il-każ, is-senjur kellu l-aħjar 3 snin mill-aħħar 10 billi twieled qabel l-1962, tnejn kienu dħul daqsxejn għoli u ieħor kien dħul daqsxejn baxx. U allura meta tieħu l-average tagħhom it-tlieta flimkien, id-dħul pensjonabbli tiegħu ġie naqa' baxx. U allura hemmhekk jirrifletti dik il-pensjoni li qiegħed jirċievi. Dawk kollha li twildu wara l-1962, id-dħul pensjonabbli tagħhom da li qed infisser l-average ta' dħul ħajjinħadem fuq l-aħjar 10 snin mill-40 sena jew mill-41 sena li jkunu ħalsu bħala kontribuzzjonijiet. Mela hawnhekk qed tibatulna anki messaġġi fuq il-paġna tagħna ta' Facebook jekk jogħġobkom tibatux fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għal din il-parti tal-programm għax il-messaġġi kollha immorru għand is-Sur Cremona dirett u mbagħad niġu hawnhekk bil-risposti. Jiġifieri ibatu fuq 50617000. Xi ħadd ieħor qalli jekk tista' jekk jogħġbok tgħidli jiena pensjonanta warmla u għaliex ma ħadx żieda biex niġi pensjoni ta' li kellu ir-raġel. Jiena 50 euro ħadd żieda fuq li kelli is-sena li għaddiet qaltilna minni, is-sinjura twildet fil-48. Eżattament, mela f'dak il-każ iċċekkjajna l-każ u se tkun qed tirċievi xi arretrati s-sinjura. Minn kif rajt inti il-messaġġ, iva se qed isir revision jiġifieri tal-pensjoni. Qed isiru ċertu revisions iva tas-sinjura kien għadu ma wasalx imma se tkun qed tirċievi iva il-pensjoni xi arretrati blura u f'dak il-każ mill-2020 il-qudiem. Mela, xaħat qed jistaqsi dwar il-pensjonanti li baqgħu jaħdmu part-time, dawn jieħdu żieda ta' 1250. Mela, ftit ilu semmejt 990 żieda tal-għoli tal-ħajja u 260 żieda addizzjonali lill-pensjonanti kollha. Iva, fil-pensjoni minkejja li tkun qed taħdem u tkun qed tirċievi pensjoni, it-1250 fil-ġimgħa se jirċevija wkoll il-persuna u kull min ikun qiegħed jaħdem huwa pensjonant. Barra minn hekk tajjeb illi ngħidu illi kull min ikun pensjonant u jaħdem il-bonuses ma jkunx
qiegħed jirċievi. Mela, tradizzjonalment aħna l-impjegati jitħallsu bonus f'Marzu, jitħallsu bonus f'Ġunju, jitħallsu bonus f'Settembru u jitħallsu bonus f'Diċembru. Fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali lill-pensjonanti jingħatalhom sħiħ ta' Ġunju u ta' Diċembru sħaħ bħala 135 euros 10 cents u 135 euros 10 cents, ta' Marzu ta' Settembru jinqasam fil-ġimgħa. 3 euros 12 cents fil-ġimgħa. Dak hemmhekk jitħallas lill-pensjonanti. Kull min ikun qiegħed jaħdem dan ma jkunx intitolat għalihom. Jekk ikun qed jaħdem part-time ikun intitolat għal parti minn dak il-bonus għax ikun qed jirċievi wkoll il-bonus min-naħa tal-employer tiegħu. Kull min ikun qiegħed jaħdem part-time u ma jirċifix il-bonus ħieħ mingħand l-employer tiegħu, kull ma jagħmel jagħtina l-FS3 ħalli aħna nħallsu il-parti li jkun baqa'. Jina ftaħt il-linji ta' telefon Ġorġa x'naf li inti tuħu gost tisma' minn telespettaturi u minnu fih daħlet telefonata qed jgħidulna fil-fatt. Il-wara nofsinhar tajjeb, hello. Wara nofsinhar tajjeb, Angela, proċess tal-programm. Grazzi, signora. Għajdinna. Proċess tal-programm, Angela. Grazzi, għajdinna, signora. Jina nixtieq nistaqsi il-karta li nirċievu kull xahar, sal-6 xhur biex inkunu nafu kemm meta jmissna l-pensjoni. Marċivejnijiex. Mela, hija mistoqsija tajba tista' taqta' sinjura ħalli ma Grazzi sinjura, gra jirrispondi. Ħankun qed nagħtik l-informazzjoni. Mistoqsija tajba ħafna. Fil-verità nibatuhom kull 6 xhur. Dis-sena ġie deċiż illi ħanibatu waħda ta' sena sħiħa u allura fil-ġimgħat li ġejjin il-persuni kollha, l-pensjonanti kollha se jkunu qegħdin jirċievu dokument wieħed fejn jgħidilhom is-sena sħiħa kull 4 ġimgħat kemm ikunu qegħdin jirċievu biex ma noqogħdux noħorġuhom kull 6 xhur. U meta huwa ppjanat li jintbagħtu? Fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qegħdin jintbagħtu u se jkun hemm ukoll press releases biex in-nies ikunu jafu meta se jkunu qegħdin jirċievuha. Ħanieħdu aktar telefonati l wara nofsinhar tajjeb, hello. Hello. Insellmulek. Biex nkellem ftit, please. Qed jisimak għajdilna, sinjura. Ħanajdlek, jiena ħadd nieħu pensjoni tar-raġel għasamla. U l-50 euros biss ħadd nħadd jiena s-sena l-qaw mal-pensjoni żieda. Dak għandna xi ħaġa oħra. Ma nafx kontx bat tiġa SMS, sinjura, f'dak il-każ jekk bat l-SMS tiġa rajna l-każ u se nkunu qegħdin nibatulek għar-ritrati. Jekk ma batx SMS, jekk jogħġbok ħalli l-numru tal-identità tiegħek, tal-karta tal-identità tiegħek ma' reġija sabiex jien inkun nista' niċċekkja l-każ. Għax ovvjament mingħajr ma jkolli dettalji qudiemi ma nkunx nista' jiena niċċekkja l-affarijiet. Ħanajdlek, jiena waqaf fit-208, jiġifieri aħna sa nieħdu xi ħaġa wkoll. U meta twelid, sinjura? Fil-48. Fin-1948. OK. Ħalli l-numru tal-identità u nkunu nistgħu nikkuntattjawk ta'. Ok. Grazzi ħafna, grazzi. Qed jidher in-numru tal-SMS tridu tifhmu jekk joġobkom illi ma nkunux nistgħu nagħtu risposta definittiva fuq il-telefon illa li hawnhekk aħna nitkellmu ġenerali u l-risposti personalizzati għalhekk ngħidulkom ibatu SMS u qed ngħidilkom SMS biss u mhux fuq il-paġna tagħna ta' Facebook minħabba d-Data Protection Act. Dawn imorru dritt anti Sur Cremona u finalment l-informazzjoni biss li tkun se tixxandar ta' salandi biex inkunu nistgħu Eżattament, jiena f'din it-telefonata saqsejt jekk bagħad SMS għax huwa kienet simili ħafna u anke s-sena li twildet, jiġifieri jekk hija hi ħatkun qed tirċievi xi qed tgħidilna li mixi fil-verità, qed tgħidilna li qatt ma bagħtet ħalli n-numru tal-identità, tal-karta tal-identità u nkun nista' niċċekkja l-każ u nkellmu waqta. Ħanieħu SMS ieħor peress li fadlilna ftit ħin, Ġorġ, xi ħadd qalilna jiena nieħu tar-Romol u nilħaq l-64 fil-21 ta' Frar. Happy birthday, dal-waqt tiċċelebra l-usnina. Jien għandi 25 bolol, jekk jogħġbok nieħu xi ħaġa la darba dik ta' darba fis-sena? Mela, ħanfissirha fuq iż-żewġ binarji. L-ewwel parti hija tal-pensjoni ta' Romolu ħadd ilħaq l-età tal-64 sena. Għandha biżżejjed kontribuzzjonijiet biex kieku tieħu l-pensjoni fis-simha u allura se nkunu qegħdin nagħtuha l-pensjoni kif talaq l-64 sena x'twildet fil-1961 minn għalija jew 62. Le, fil-1960. ħatala 64 sena. ħatala 64 ma twildet fil-1959. F'dak il-każ ħatala l-64 sena ħatilħaq l-età pensjonabbli tagħha għandha biżżejjed bolol li kieku biex tieħu pensjoni tagħha u allura ħatkun qed tirċievi il-pensjoni sħiħa tal-konjuġi tagħha li ġie nieqes ħatunqaleb fuq iż-żewġ terzi. Ġifri ħatmur fuq il-widow's pension issa. Mill-widow's pension ħatmur fuq il-pensjoni sħiħa tar-raġel. Tal-konjuġi tagħha li ġie nieqes. F'dak il-każ se tkun qed tiżdied kważi xi 30 euro oħra fil-ġimgħa
U fil-jiem li ġejjin se tkun qed tirċievi n-notifika wkoll. Jiġifieri di qisha xi ħaġa bħalma spjegajna fl-introduzzjoni. Eżattament, hija preċiża. Issa, it-tieni parti tal-mistoqsija tirrelata ma' dak il-pagament ta' darba li nagħtu lil dawk il-pensjonanti li ħallsu xi bolol. Imma bil-bolol li ħallsu qatt ma ġew eligibbli għal pensjoni. F'dak il-każ, is-sinjura se tkun qed tirċievi pensjoni u allura ma tirċivix dak il-pagament ta' darba, għax dawk jirċevuh biss dawk illi ħallsu bolol u ma jistgħux jieħdu pensjoni minħabba li m'għandhomx biżżejjed bolol imħallsin. Mela, SMS ieħor, xi ħadd għandu 77 qalt li qaluli li għandi bżonn mela. I am 77. They told me I need 2 more stamps, so the 300 I get is for being over 75 years. Okay. Mela, aħna nafu li hemm il-pensjoni li tiżdied minn 75 sena il fuq. Eżatt, mela aħna nafu li kull min jilħaq Jiena li kemm xitni dik 2 stamps nieqsa ta'. Eżatt. Mela, kull min jilħaq il-75 sena għandu bolol u m'għandux imħallsin jirċievi dik li ngħidu senior citizen grant ta' 300 euro ta' darba fis-sena. Kif il-persuna tilħaq 80 sena dawk 300 euro jiġu 400 euro. Dawk jirċevuhom kulħadd, kull min għandek bolol u m'għandekx imħallsin. Imma jekk inti imbagħad għandek ammont ta' bolol imħallsin u xorta ma ġejtx eliġibbli għal pensjoni li titħallas kull 4 ġimgħat, f'dak il-każ xorta nibatulek pagament ta' darba. Dis-sena qiegħed jekk inti ħallas bolol bejn sena u 5 snin għandek 450 euro bħala pagament ta' darba, jekk ħallast aktar minn 5 snin u xorta ma ġejtx eliġibbli għal pensjoni kontributorja, hemmhekk għandek pagament ta' 550 euro. Sfortunatament is-sinjura m'għandix tal-anqas sena imħallsin sabiex hi tkun tista' tirċievi il-pagament ta' 450 li huwa l-inqas wieħed f'din il-kategorija, imma xorta tkun qed tirċievi Senior Citizens Grant. U George qed jagħtina din ir-risposta għal fatt li għandna n-numru tal-karta tal-identità. Dak li nitolbu lit-telespettaturi tagħna meta tibagħtu SMS. Għamluh qasir kemm jista' jkun ħalli kemm jista' jkun ikun konċis. Imma importanti li tulna id-dettalji li tixtiequ taqsmu magħna biex finalment George jiġi risposta definittiva anke għall-mistoqsija tagħkom. George, grazzi. Aħna niltaqgħu bħal punt minn tiem. Nawguralek il-kumplament tal-ġimgħa tajba.